Il-predikazzjoni hija l-ewwel għan tagħna d-Dominikani. Aħna llum iridu nwasslu lilkom mhux biss bil-kelma imma iżda wkoll bl-eżempju tagħna. Għalina d-Dominikani, it-tal huwa l-iktar ħaġa importanti. Ma jistax ma jkollokx relazzjoni ma' dak li trid ixxandar. Aħna patrijiet mendikanti, dan ifisser li aħna t-tallaba jinfittxu u niddependu minn ħaddieħor għall-verità. L-istudju għalhekk huwa għodda indispensabbli kemm għalina personalment biex nimmotoraw bħala persuni u wkoll biex inkunu dejjem fuq il-frontiera tal-Knisja. Il-komunità hija l-bennina tal-predikatur. Ix-xogħol primarju tad-Dominikan Huwa li jwassal il-kelma ta' Alla. Għax bħalma jgħid San Pawl, Il-kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija. taqta' aktar minn xabla b'żewġ tixfar.